L-iskema ta' tnaqqis fit-taxxa tal-bol kienet kruċjali sabiex is-settur ra l-ogħla numru ta' konvenji sa mill-2017. Hekk stqarr il-President tal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Iżviluppaturi l-MDA waqt laqgħa li kellha l-assoċjazzjoni mal-Prim Ministru Robert Abela fil-Berġa ta' Kastilja. Huwa stqarr li bħala MDA qed iħarsu lejn din it-tmexxija tal-Prim Ministru Robert Abela bħala waħda li toffri tama kbira. Is-Sur Ketkuti għadda lill Prim Ministru studju li sar fl-2019 u riċerka oħra f'Mejju fl-eqqel tal-pandemija. Spjega kif dan is-settur huwa sors tal-għajxien ta' ħafna ħaddiema Maltin u Għawċin e kif in-numru ta' ħaddiema fis-settur tal-proprjetà sal-aħħar tal-2019 tella minn 43,000 għal 50,000. L-istħarriġ waqt il-pandemija wera kif 21% kienu bdew jaħsbu sabiex ineħħu l-ħaddiema u 21% batu lil ħaddiema bil-lif. Madankollu l-iskema ta' tnaqqis fit-taxxa tal-bol inkoraġġiet tant id-domanda li dawn kienu l-aqwa 4 xhur mill-2017 sa issa. Dan inkoraġġixxa tant il-domanda illi għandillu nur ngħidlek illi kemm inna li ħabbarnija minn Ġunju law kienu l-aqwa 4 xhur li rajna kemm Ġunju, kemm Lulju, kemm Awwissu u issa wkoll Settembru l-iktar xhur illi saru konvenji kemm ilha neħu records mid-2017 law. L-Assoċjazzjoni resqet 15 il-proposta għal budget iżda stqarr li bħala MDA jifhmu li hemm bżonn jidħlu wkoll il-flus fil-Kaxxa ta' Malta biex jiġu sostnuti miżuri soċjali. Fost il-proposti li proponew motja sabiex wieħed jiffaċilita u jinċentiva xogħlijiet ta' manutenzjoni u titjib fid-djar. Il-Prim Ministru Robert Abela nota kif l-MDA qed tara l-affarijiet b'mod holistiku. Spjega kif dan iż-żmien dan is-settur offra serħan il-moħħ u stabilità. Huwa ta' benefiċċju għal kulħadd li nibqgħu f'da dialogu kontinwu. Għana ma niltaqgħux biss formalment, ikollna diversi meetings b'mod informali wkoll fejn nisimgħu l-idejat, inħabtu l-idejat, ġieli naqblu ġieli ma naqblux. Imma kruċjali li nżommu dan l-ispirtu ta' dialogu, dan l-ispirtu ta' kordjalità li dejjem eżistiet bejnietna sabiex inkomplu nġibu lil pajjiżna il-qudiem. Ma dan is-sentiment tal-Prim Ministru qablu wkoll il-General Workers Union waqt laqgħa ta' konsultazzjoni li wkoll kellhom mal-Prim Ministru. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union, Joseph Buġejja, saħaq kif il-bilanċ bejn is-saħħa u l-ekonomija jibqa' fundamentali. Buġejja stqarr kif quddiem l-isfida tal-COVID-19 wieħed japprezza l-investiment li kien hemm fis-settur tas-saħħa u r-reżiljenza tal-ekonomija Maltija. Spjega kif l-iskema tal-għajnuna fil-pagi kienet waħda li salvat eluf ta' impjiegi. Żgur li l-għajnuna diretta fl-impjiegi tal-COVID Wage Supplement u l-għajnuna lill-kumpaniji għenu biex ġew salvagwardati eluf ta' impjiegi. Buġejja nnota wkoll kif sfidi tal-passat ma jistgħux jingħataw il-ġenb. Fost dawk li semma hemm il-bżonn li l-ħaddiema kollha jkunu msieħba ma' union tal-għażla tagħhom. Huwa propona wkoll li jkun hemm tip ta' fond ta' kull post tax-xogħol għal jekk jinqala fenomenu fil-futur li huwa simili tal-pandemija. Il-Prim Ministru Robert Abela stqarr kif il-punt tal-bilanċ huwa kruċjali għal il-bilanċ bejn id-drittijiet tal-ħaddiema u l-obbligi ta' min iħaddem irid jintlaħaq. Ġifri dan huwa mument fejn irridu naraw li nippreservaw il-ħaddiema u għalhekk diġà ħabbarna l-wage supplement se jiġi estis biex niżguraw li l-ħaddiem ikollu l-flus fil-but, il-familji tagħna jibqa' jkollhom is-serħan il-moħħ li għandhom income dieħel impjieg garantit.